Matul il-jum ta' tnejn waqt li l-Prim Ministru Robert Abela kienet jieħu l-ġurament ta' Prim Ministru, mexxej Ewropej u anke msieħba soċjali awguraw lill-Prim Ministru għar-rebħa elettorali storika tiegħu. Il-President tal-Grupp tas-Soċjalisti fil-Parlament Ewropew Iratxe García Pérez awgurat lill-Prim Ministru Malti Robert Abela u lill-Partit Laburista għar-rebħa elettorali miksuba. García Pérez qalet kif l-ideal soċjal-demokratiku huwa l-aħjar għażla għal Malta u l-Unjoni Ewropea u appellat sabiex il-Partit Laburista u l-Grupp tas-Soċjalisti jkomplu jaħdmu flimkien. Il-Prim Ministru Slovak Eduard Heger awgura lill-Prim Ministru Malti Robert Abela għar-rebħa elettorali storika tiegħu u tal-Partit Laburista. Huwa sostna kif huwa impressjonat bl-impenn tal-Prim Ministru biex imexxi Gżejjer Maltin b'umiltà u d-determinazzjoni tiegħu sabiex imexxi bl-eżempju. Heger appella sabiex Malta u l-Slovakkja jkomplu jsaħħu relazzjonijiet bejniethom. Intant il-Kamra n-Negozji Żaru Medji ferħet lill-Prim Ministru Robert Abela filwaqt li qed ħares il-qudiem biex bħala Kamra taħdem flimkien mal-Gvern tul il-leġislatura. Fi stqarrija l-Kamra n-Negozji Żaru Medji qalet kif matul l-aħħar sentejn il-Prim Ministru komunika ħafna ma' din il-Kamra. Hawnhekk innutat kif kemm il-Kamra n-Negozji Żaru Medji u l-Gvern Malti ħadmu jitfit tal-benefiċċju tal-ekonomija Maltija, speċjalment fiċ-ċirkostanzi tal-pandemija. Il-Kamra tal-Kummerċ Ewropea ferħet tal-Prim Ministru wkoll. Hija sqarret kif tul dawn l-aħħar snin fl-isfond ta' sfidi ekonomiċi straordinarji, il-Gvern immexxi minn Robert Abela dejjem dijaloga mal-Kamra sabiex il-Gvern ikun jista' jkun ta' spalla għan-negozji. Hawn saret ċans sabiex dawn id-dialogi jibqgħu jsiru sabiex l-iżvilupp ekonomiku fil-Gżira Ewropea jkun wieħed sostenibbli.